Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ nieda l-ewwel strateġija għal konsultazzjoni pubblika għad tkabbir u għasħubija mal-Afrika għal 5 snin li ġejjin. L-istrateġija għandha lan li tkabbar il-kummerċ, l-iżvilupp u d-diplomazija, 3 pilastri li jirrikonoxxu l-Afrika bħala forza ekonomika emerġenti. Fit-tnedija tal-istrateġija, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin qal li l-Afrika qed titqies minn Malta bħala sieħeb strateġiku vitali. Qal li l-istrateġija tikkonċentra fuq l-iskambju tal-ġid u l-ħolqien ta' opportunitajiet fi żminijiet li qed jinbidlu bejn Malta u l-kontinent tal-Afrikan. Sostna li l-istrateġija twieġeb għat-talbiet tal-Afrika li qed tinbidel u turi kif Malta tista' ssaħħaħ ir-relazzjonijiet permezz ta' valuri ta' fiduċja u dijalogu ta' sħubija. U dara l-Afrika ma nix inħarsu lejha bħala il-kontinent tal-faqar, imma huwa l-kontinent tal-opportunitajiet. U allura dan qed nippruvaw nagħmlu b'din l-istrateġija li hija strateġija ta' gvern, imma jinnejt hija strateġija ta' pajjiż. Ħalli bekk inkunu nistgħu nikkonsolidaw din l-istrateġija li toħodna sas-sena 2025. Permezz ta' messaġġ rekordjat, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li l-ħidma ta' Malta qed tikkumplimenta l-impenn tal-kontinent Afrikan u sostniet li pajjiżna jista' jkun il-pont tal-Ewropa għall-Afrika. Hija qalet li sal-aħħar tas-sena se tippreżenta l-Istrateġija Ewropea mal-Afrika fejn il-mexxejja taż-żewġ kontinenti se jiltaqgħu biex jiddiskutu it-triq il quddiem. Malta could be Europe's bridge towards Africa. So I'm particularly glad that Malta is presenting a strategy for partnership with Africa. Ir-rappreżentant tal-Unjoni Afrikana Ronald Mikallef tenna li pajjiżna kien dejjem minn ta' quddiem sabiex ressaq kwistjonijiet ta' importanza. Ma ninsewx illi kien dan il-pajjiż illi ressaq agendas importanti fuq l-Afrika fil-Valletta Summit meeting li sar 5 snin ilu. U dan il-pajjiż li nittama li ħajmexxi idea ġodda fl-Afrika li se jservu ta' ġid għal popli kemm tal-Ewropa u kemm Afrikani. L-istrateġija ta' Malta għall-Afrika għandha lan li ssaħħaħ ir-relazzjonijiet politiċi, ekonomiċi u kulturali ta' pajjiżna mal-Afrika. Il-konsultazzjoni pubblika tibqa' miftuħa sa' 29 ta' Jannar 2020 bil-proposti jistgħu jintbagħtu wkoll fuq l-email africaconsultation.mftp@gov.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.